Żona rurali bejn it-triq prinċipali fix-Xemxija u riserva naturali tas-Simar u li kienet ilha snin twal abbandonata u tintuża għar-rim illegali tal-iskart inbidlet kompletament f'park naturali u aċċessibbli għall-pubbliku. Il-proġett sar b'investiment li jagħti prijorità lis-sigurtà, l-aċċessibilità u l-ħarsien tal-ambjent. Biex tissaħħaħ is-sigurtà, ġew installati sistemi ta' kameras tas-sigurtà, inbnew ħitan u ċnut u saru bibien biex jiġi evitat aktar tfigħ ta' skart illegali u ddaħħlu miżuri kontra n-nirien. Sar ukoll xogħol infrastrutturali biex iż-żona tkun aċċessibbli għal kulħadd b'modijiet u rampi skont il-linji gwida Accessibility for All, filwaqt li il-park issa jista' jintlaħaq minn aktar minn 700 resident f'ħin qasir. Ix-xogħol fuq il-pajsaġġ sar b'mod li jirrispetta l-valur ekoloġiku taż-żona, tħawlu pjanti indiġeni adattati għall-ekosistema ta' din ir-riserva u ġiet implementata sistema sostenibbli għat-tisqija. Ġie spjegat li skont regoli ta' Natura 2000 u minħabba s-sensittività tal-biodiversità tas-sit ma ġiex installat dawl waqt li tqiegħdet għamara magħmula minn materjal riċiklat, inkluż bankijiet u bins għar-riċiklaġġ. Dan huwa proġett ieħor li qegħdin inlestu spazju ieħor miftuħ. Fix-Xemxija spazju ta' 4000 metru kwadru, kollaborazzjoni bejn Project Green u BirdLife Malta biex żona li qiegħda eżatt ħdejn ir-Riserva Naturali tas-Simar li kienet mitluqa li sfortunatament kienet spiċċat tattira rimi u skart illegali, illum il-ġurnata inbidlet, ġiet irrestawrata u hija spazju miftuħ għal daw kollha li jkunu qegħdin iżuru dawn l-akwati. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzot Sopparda qal dan il-proġett juri kif fondi Ewropej qed jintużaw biex jissaħħaħ l-ambjent naturali, titħares il-biodiversità u jiżdiedu l-ispazji aċċessibbli għall-pubbliku. Madwar il-park ġew installati wkoll pannelli edukattivi u informattivi li jispjegaw ir-regoli tas-sit, l-istorja kulturali u ekoloġika, messaġġi dwar il-protezzjoni tal-annimali, informazzjoni dwar l-abitat u spjegazzjoni dwar speċi protetti taħt direttivi tal-Unjoni Ewropea.